Tressa il qorti l-barrani ta' 36 sena li u għattini il-raġel akkużat b'komplicita' fil til doppju ta' Kris Pandolfino u Ivor Maċovski. Viktor Drogomanski li uqt ta' slima u iġeb muxħati tal-akkużi miġjuba kontriħ. Flawla Drogomanski der libes flok u għal sit ta' treksut u għal li ma' jahdimx. U il-maġistrat Viktor Aċa l-ispetturi James Gregg u Colin Sheldon akkużaw li l-barrani bil til tal-kopja' u ma spiegaw kif arrestaw li Drogomanski il irċevew aktar informazzjoni minn CCTV kameras u l-persuna fil-filmati der li kien Dragomanski. Il-qorti ordnat l-akkużat għandu jinżam arrestat. L-avukat Roberta Bonello għettider pala parte ċivili fil-kas fil-waqt l-avukat Joe dir għall-akkużat. Għal-kem Dragomanski muwix isem ġdid għal-pulizija sal-lum għat ma kienem kazi diretti fil-konfront tijaw. Kif kien zvela net news b-mod esklusiv, Dragomanski ġarrestat fil-gżira tard bil-lejl wara ħidma intensiva mil-pulizija. Ma li marru biex ġarrestawħ, Viktor Dragomanski prova mit mittija tal-lokanda fej kien etjuqot, izdaw spiċa ċirkondat mill-uffiċjali tal-reati maġuri. li Dragomanski huwa persona ifissat if fil-ġim u l-eżerċizzju fiziku. Ir-raġel mill-Maċedonja ġi interrogat għal si mil mill-Pulizija fid-depow u mhux eskluż illi tali l-investigaturi aktar informazzjoni kruċjali dwar dak li verament seħħ fil-lejl ta' 18 ta' wissu li għadda.